Din il-linja bdejt su xi 22-23 sena ilu. Minn dejjem kont nieħu pjaċir torganizzaw avvenimenti, però ovvjament darba minnhom insertajt kont in the right place in the right time, ħanejdulek in the right moment, u spiċċajt kont organizzajt konkors ta' żbuħija dak iż-żmien il-moda kienet il-konkorsi ta' żbuħija li kienu jsiru u kont għamilta dak iż-żmien organizzajt għal Cash for Cancer. Wara ċertu snin organizza dan l-avveniment, dak iż-żmien kien ismu Miss-Summer Brunet, li semma kien differenti li kienu mobjondi ma kienux jidħlu fih, bdejt nirrealizza li bażikament il-konkors ta' żbuħija waqt iwasslu għall-imkien żgur u mhux forsi hemm xi ħaġa oħra li s-settur tal-moda mhuwiex dak. Ovvjament dak iż-żmien ma kienx hawn l-internet, magazzin sa' Malta fuq da' settur ma kienu jiġu importati xejn, forsi xi magazzin l-ammola u forsi tista' tieħu idea vaga, u għal daqstant iddeċidejt illi nagħmel kuntatt barra minn Malta, intella l-materjal kollu li nipprovdi hawn Malta biex nieħu opinjoni barranija. U niftakarni kont tlajt Milan b'xi 4 bagalli kelli intella min jgħinni biex iġorr il-bagalli għal dak iż-żmien ma kienx hawn USB sticks u fotografija diġitali kienet għadha ma teżistix u tlajt bil-materjal kollu ritratti ta' stilisti tax-xahar, ġifieri dak iż-żmien konna mmorru għandhom niġbdulhom ir-ritratti tal-istil tax-xahar, dak li jaħsbu li huwa fashion industry, fashion photography, fashion hairstyling, etc. U tlajt Milan u iltqajt ma' xi 4 kumpaniji differenti. Waħda minnhom kienet Antaldo Coppola, kumpaniji oħra kont mort għand il-John Cavendish Institute for Professional Fashion Photography u ħallejtilhom il-materjal kollu hemmhekk. Waqt li ddiskutejtu magħhom wara ovvjament matul ir-reviews u r-reviews kollha kemm kienu ħorox tajjeb straightforward illi Malta m'għandkomx idea ta' xi ġifieri moda. Meta ġejt diskutejta mal-kbar, ovvjament ta' dak iż-żmien, jiena tifel u jgħidulek min hu dan il-persuna biex qed jagħmel dawn l-affarijiet. Irrealizzajt li l-istilisti tax-xahar dak iż-żmien ħarġu intefgħu ġo salon tagħhom u la korsijiet u la seminars u la teknika xi wħud li ammulaw li kienu jagħmluhom dawn l-affarijiet, però kienu minimi. Allura peress li ħadd ma rid ibiddel il-mentalità tiegħu li jgħid isma' jiena l-business tiegħi niftaħ fil-għodu nagħlaq fil-għaxija l-ewwel indawwar il-lira tiegħi tajjeb għalfejn kulħadd qed jagħmel hekk għandi nkun jien li noħu dak ix-xogħol biex nagħmel xi ħaġa oħra u hemmhekk rid nikkrea avveniment tajjeb li bniedem jinġibed lejh u kont ikkrejt il-Malta Fashion Awards. Kien hemm regolamenti ċari li inti biex tkun tista' tiġi almenu nominat ġewwa l-Malta Fashion Awards kien hemm lista ta' affarijiet li titagħmel. Pereżempju stilista tax-xahar li rrid jitgħallem tekniċi ġodda, rrid jipprova prodotti ġodda, rrid jieħu korsijiet barra minn Malta, tajjeb jew tipprova ddur fuq l-importaturi jipprova iġib il-korsijiet hawn Malta, l-istess ħaġa fuq il-makeup artist, l-istess ħaġa fuq il-fotografija, l-istess ħaġa fuq il-fashion designers. Fashion designers dak iż-żmien li kien hawn Malta kienu ħajjata primi, tajjeb illi jaraw minn fuq magazzin jikkopjaw il-libsa u jġibu lek bl-eżatt anzi biex ma jgħidlekx iżidu fuqha. Però ovvjament dak mhuwiex il-fashion design. Fashion design huwa li bniedem qed jikkrea kollezzjoni sħiħa u qed isib xi darba f'sena kollezzjoni kollha ispirata mill-ispirazzjoni personali minn muża ta' kull disinjatur. U minn hemmhekk bdejna bil-Malta Fashion Awards. You can swing, but
tal-moda kienet dejjem xi ħaġa li tatni inspirazzjoni u kif tqanqalli l-motivazzjoni lejn il-kreattività. Infatti, iddeċidejt li give it a try lokali u naħseb li s'issa l-affarijiet sejrin mhux ħażin ħanejdu hekk. Dis-sena xtaqt immur xi ħaġa li mhijiex daqshekk lokali, ma xi ħaġa li aktar mondjali. Infatti użajt l-aspett ġeneriku ħafna ta' l-ossessjoni u l-addiction. Infatti ħadd l-erba' suġġetti li huma varjati ħafna biss ma jippuntaw subajhom lejn ħadd li huma is-sess, reliġjon, id-droga u l-flus. Bl-espressjoni tiegħi mhuwiex biss li nipprovoka, bl-espressjoni tiegħi jien nipprova nwassal messaġġ u nixbet l-attenzjoni fej fl-opinjoni tiegħi naħseb li l-affarijiet mhumiex sejrin tajbin jew l-affarijiet hemm bżonn li jitranġaw, nipprova nixbet l-attenzjoni imma mhux bil-fom bl-arti tiegħi ħanejtek, bid-disin tiegħi. Ovvjament ikun hemm min jaqrah, jiena nagħmel xi ħaġa li hija metafora, letteralment, nuża ħafna kontradizzjoni fil-disin tiegħi. Ġifieri ma tkunx daqshekk spoon feeding letteralment, tidħol fid-dettall tal-printing, tidħol fid-dettall tad-disin tal-artwork biex inti tara l-istorja kif evolvit. Il-teknoloġija nemmen li llum tista' twassal li ovvjament designers jesprimu ruhom biktar mod liberu minħabba l-fatt li tagħmel custom made fabric. Inti letteralment tista' tesprimi dak kollu li għandek ġo moħħok. Fortunatament hawn Malta sib fabbrika li it was willing li tgħinni, infatti kabret ukoll il-makkinarju tagħha biex nevolvu l-proġett. Il-proċess ikun twil ħafna. Ovvjament jiena nibda bħala designer nażel il-materjali jitlu għat-tests, naraw kif jaqbad il-kulur magħhom, calibration tal-kulur u sakemm naslu għall-aħħar biċċa li ovvjament tkun ta' sodisfazzjon għalija u skont dak li jkolli f'moħħi. L-artisti l-ġodda li qegħdin jitilgħu jidhru li hemm it-talent ġo fihom. Għandek min kollox. Tajjeb għandek min jaħseb li huwa artist meta fil-fatt ma jkunx, laqqas idea vaga ma jkollu tiegħu, però xi ħadd jew tal-familja jew quddiem il-mera jikkonvinċi lilu nnifsu li huwa artist. Tajjeb, u għandek min illi veru artist, tajjeb, u ma jistax jimxi. Illum il-ġurnata is-sistema edukattiva qiegħda tagħti opportunitajiet u żvot, però mhix biżżejjed. Illum il-ġurnata l-artist tittalmu joħroġ minn ġol iskola bħala intrapreneur ukoll. Ma tistax ikun li l-artist jibqa' bħal qabel l-artist il-kbar mitu bil-ġuħ u llum il-ġurnata li l-arti tagħhom qed tinbjaħ bil-miljuni. Illum il-ġurnata l-artist parti mill-arti tittalmu kif jiffinanzja lilu nnifsu wkoll. Fis-settur tal-moda tista' tgħidlu maqsum fi tnejn, għandek l-aspett kummerċjali u għandek l-aspett artistiku. L-aspett artistiku bħal kwalunkwe ħaġa oħra l-aspett artistiku u kulturali ibati fejn nidħlu l-finanzi. Għalli ma raġuni, xint għandek is-settur kummerċjali illi jiddomina tajjeb l-aqwa ħwienet, l-aqwa stabilimenti fl-aqwa postijiet primari tajjeb brands internazzjonali. Brands milli bjew bil-massa għandhom budgets biex jinvestu fil-ħaddiema, għandhom bażikament dak li jridu, ovvjament għax hemm kumpaniji kbar jagħtu l-business inizjali lilhom. Fejn jidħol imbagħad id-disinjatur Malti hemmhekk imbagħtu. X'int id-disinjatur mhuwiex id-disinjatur ta' ħwejjeġ biss għandek id-disinjatur illum il-ġurnati li jikrew ġojellerija bl-idej li jpinġu jaħdmu tekniċi kompletament differenti wieħed mill-ieħor. Però l-biċċa li qegħdin il-vantaġġ li fiha minn banda huwa illi l-Malti sar japprezza il-made in Malta. Jena niftakar li xi ħaġa fil-passat antik dak li huwa magħmul Malti tajjeb ma kienx hawn interess fih. Settur tal-moda ma kienx interessa lil ħafna nies. Jiena niftakar li Fashion Awards meta konna nagħmlu dar il-Mediterran darba minnhom li tinkun naf li ma raġuni 80% tal-udjenza li kienet qiegħda tkun ġo sala hija magħmula mis-settur femminili. U meta konna saqsejna u għamilna service li ġielek fashion shows ma tarax nersa li fashion shows ma għandix interessati u mhux is-settur tagħna. Illum il-ġurnata s-settur maskili tajjeb huwa dominanti daqskemm hu dominanti s-settur femminili fis-settur tal-moda. U l-udjenzi li qegħdin naraw illum il-ġurnata isegwu s-settur tal-moda huwa ħafna kbir li qatt ma mmaġinajnieh. Fejn is-sena l-oħra il-Malta Fashion Week kien ikollha
post wieħed li fraħ 400 ruħ qed tiġi udjenza ta' 400 ruħ biex tara 3 disinjaturi xew wara ieħor fl-istess post. Din is-sena ħadna sogru kbir. Din is-sena f'kull ġurnata kien hemm 3 jew 4 avvenimenti fl-istess post nofsija bejn wieħed u ieħor kollha bl-udjenza partikolari tagħha. Nemmen li l-klientel Maltija edha tikber. In-nies, il-poplu Malti qed idaħħal iktar interess lejn il-talent lokali u ovvjament fl-aħħar mill-aħħar qed jinxtaraw iktar xogħlijiet mant id-designers lokali. Għalkemm għadna limitati bħala suq fl-aħħar mill-aħħar jridu nammettu għax jiena bħala designer għadni ma nistax ngħix fuq il-disem biss. Fortunatament għalija il-ħajja tiġi iktar maġla u iktar ġen. Biss qegħdin niżviluppaw il-moda biktar rata maġla. Ejja ngħidu hekk. In-nies qed idaħħlu f'moħħhom is-sens tal-moda, in-nies qed japprezzaw iktar li hija ħafna importanti il-talent lokali, qed jiffollowjaw it-talent lokali, qed jaraw x'qed jiġri, jattendu għal fashion shows, jiffollowjaw social media tat-talent lokali, ġifieri nemmen li hemm pass pożittiv ħafna. Bħala bloggers, il-bloggers ukoll qed jidħlu qed jinteressaw ruhom ħafna immens fit-talent lokali. Jiena sena l-oħra kelli feedback mant il-bloggers tal-ġen, ġifieri ġew jaraw ix-xogħol, interviews, daħlu in-depth fil-kunċett, ridu jifhmu sal-inqas dettall, ridu jaraw il-printing, qed ngħidlek. Ġifieri l-interess hemmhekk qiegħed fl-aħħar mill-aħħar. Ovvjament għatfadlinna żmien u l-ħin biex inkomplu nevolvu, imma nemmen li mixin lejn it-triq tajba. Inti m'intix tmur biss għal ħwejjeġ biss. Inti qed tmur biex tara arti, ħatara l-artist partikolari biex qed joħroġ. Qed tmur tara postijiet storiċi illi forsi mhux għax kienu għal Malta Fashion Week nies laqqas biss kienu joħolmu jidħlu fuqhom. U dan li għamilna s-sena l-oħra u ta' qabilha meta tħallna ġol Belt Valletta u għażilna postijiet illi kollha għandhom tajjeb storja warahom. Illi jekk għandek il-medja barranija u qed isaqsu fejn hu dak il-post, x'inhu dak il-post, kemm hemm l-art sabiħa, kemm hu hekk awtomatikament int qed tippromuovi il-kultura u l-wirt storiku ta' pajjiżek permezz ta' linja differenti. U anke meta mmorru fuq skala internazzjonali meta nġibu televiżjonijiet li dawn ma jirrapportawx kultura, ma jirrapportawx, jirrapportaw moda biss. Però awtomatikament min qed jarahom huwa interessat fil-moda. Però waqt li qed jara il-Malta Fashion Week, il-post ta' Malta qed jara l-Malta mhux ġast il-ħwejġ li joffri d-disinjatur, tajjeb illi forsi kumparat ma' barra għad fadal fejn ikbru ħafna iktar, però fl-istess ħin qegħdin jaraw il-ġmil ta' postijiet illi għandna. Ovvjament, xi ħaġa li titfaqna lura hija waħda illi fejn aħna qegħdin nieħdu gost nippromovu dawn il-postijiet storiċi illi għandna, ovvjament meta tiġi biex tidħol fi dawn il-postijiet storiċi flokket issib ta' pitaħmar illi jgħinu jisma' li bis-saħħa tiegħek se mmexxu kompletament udjenza differenti tajjeb ovvjament issib l-ebbużija għax ovvjament kulħadd titaħares mill-lenti tiegħu. Jiena nemmen illi s-settur tal-moda bil-lat artistiku tiegħu kapaċi jagħti promozzjoni għat-turiżmu Malti illi s'issa qatt ma wasalna lih. Malta dejjem irriklamat it-turist kompletament differenti. Tajjeb attakkajna turist illi l-pensjonanti Ingliż, il-Ġermaniż, tal-low cost, ipprovajnihom kollha, ġifieri nippruvaw, però ovvjament it-turist li ħares lejn is-settur tal-moda qatt ma msejnieh. U qed immissub dawn l-affarijiet u hemm provi li ressaqnihom li dawn l-affarijiet hawn min illi idur il-Fashion Weeks tad-dinja jmur jirrapporta fuqhom u jirrapporta awtomatikament xi ġmiel ta' gżira għandna, iċ-ċokon tagħna, eċċetera, u dak awtomatikament huwa riklam illi żgur mhux forsi ġab nies b'investiment hawn Malta għax għajna disinjaturi ġewwa l-Fashion Week u fetħu ħwienet postijiet ċentrali, kull sena jkollna min jagħmilha, kellna nies illi ġew u xtaw il-proprjetà tagħhom hawn Malta wkoll permezz tas-settur tal-moda u da kollu fil-limitazzjonijiet kollha li għandna.
il-moda fl-aħħar mill-aħħar qed hemmhekk biex lejk iġġielek tħossok komdu. Tajjeb ġifieri dik hija waħda. Għalkemm hemm ċertu regoli, ir-regoli mhumiex illi bil-fors bniedem taqabbel kulur ma' kulur ieħor. Imma fl-għajnejn in ġenerali bħal m'għandek kuluri li joħorġu mill-moda anke djar, għamilna żmien kien ikun hemm sufan u kuluri u kewba u affarijiet minn dawn ma bdejna mmorru llum il-ġurnata qegħdin mmorru fuq is-settur minimalista. Tajjeb, ma jfissirx li min għadu jmur fuq dak l-istil ta' qabel qed jagħmel xi ħaġa ħażin u l-istess is-settur tal-moda. Il-moda qed hemmhekk l-ewwel primarjament biex inti tħossok komdu. Jekk inti il-qomos idejquk u tiddeċiedi li tilbes it-t-shirts ħadd mhux idek u inti tagħmel l-ebda regola ħażina illi flok tilbes mies qed tilbes flok. Tajjeb, però jekk idu mmorru ġenerali, is-settur tal-moda qiegħed hemmhekk ukoll biex lilek iġielek tidher aħjar. Fis-sens tal-kelma li jekk bniedem li jkun qasir, tajjeb qed jilbes xi ħaġa bir-rigi minn duda iktar seġġelu jħossu qasir. Allura awtomatikament għandek dawk ir-regolamenti ġenerali x'tista'. Il-moda hija espressjoni, biss ovvjament hawn min ifittex il-kumdità fl-aħħar mill-aħħar. Jiddependi wkoll milli background tkun ġejjek. Ikollok background artistiku, inti ħadd tkun ovvjament ħadd toħroġ l-espressjoni artistika tiegħek b'mod aktar aħjar. Għad fadal iva, u minnu ħobba għadu mux xinxilli, iktar ma jkun bombastiku l-oġġett, iktar tajjeb, ma mux jett nejdu li għamel ħażin, pero tittara bniedem xi xraqlu ma jixraqlux. L-età tgħallem ukoll, ma jistax ikun għandek 55 sena u tipprova tilbes il-ħwejjeġ li jilbsu tfajl ta' 15-16 sena. Għax imbagħad għalkemm kulħadd irid iħossu komdu kif jilbes, fl-aħħar mill-aħħar ma rridx ħossok ma tridx li tkun tidher redikolu wkoll, ġifieri regolamenti qegħdin hemm jogħġbuk jew le, però jekk mhux se tobdi magħhom, jekk mhux se timxi magħhom, ovvjament l-immaġini tiegħek fil-pubbliku se tvarja. U ovvjament aħna nilbsu b'dan il-mod, jekk inti mort ġo post u kulħadd qiegħed bil-ġilek kompli gravata u inti mort bil-karkuru bix-shorts, awtomatikament se tħossok skomdu. Jekk mhux se tħossok skomdu, se tkun tispikka b'mod negattiv. U dan il-messaġġ li f'kelma waħda li rrid ngħid. Bħala Fashion Week iktar għamlinna morru fuq lat kummerċjali. Jgħid tisma' għandek il-brands internazzjonali, għandek il-brands daw li għandhom ġo pajjiżhom budgets biex jonfqu, tistidinhom hawn Malta, qed jiġu hawn Malta qed jagħmlu show għax aħna l-ispejjeż tagħhom inqas minn ta' pajjiżi barranin f'dawn l-affarijiet u jħorġu birħas. U l-exposure li jkollhom tkun ħafna ikbar li kieku pparteċipaw ġo Fashion Weeks il-kbar. Għas-sempliċi raġuni aħna il-trasmissjoni li wassalna bħal stazzjonijiet bħal mumma l-World Fashion Channel u l-Fashion TV li daw għandhom 250 miljun household li jarawhom. Barra minn Malta ġo l-ħwienet u ġo kafetterijas u reception u affarijiet minn daw tara daw l-istazzjonijiet jew wieħed jew ieħor ġifi 3-4 li hawn, meta tara l-Malta Fashion Week għaddejja fuqha, daw jgħidu isma' jekk inkun mort Pariġi jekk mur Londra ħankun wieħed minn 150-200 diżinjaturi li hemm jeżibixxi u daw il-medja ħadd moral tal-kbar li ħadd ma jafuni x-show se jkun fid-9 ta' filgħodu. Inżilt Malta, kelli prime time, location u dert. Mela ma jteżwer ħalla flus inqas. Però mbagħad xiġrilek illi fejn ħadd ieħor japplika l-fondi barranin ġo pajjiżhom stess tal-kultura u l-arti u jiġi hawn Malta bil-budgets tiegħu minn barra, il-Malti m'għandux il-budgets biex juri li nnifsu ġo pajjiżu. U li mhux kien għas-settur privat illi qed jinvesti f'daw it-talent, id-disinjaturi Maltin toddhom fuq bħala rid waħda illi huma full-timers fuq da xogħol. Nemmen li jataw ħafna nies li għadhom jemnu li l-moda hija just hobby. Biss wara ejja ngħidu hekk id-dedikazzjoni tal-moda hemm ħafna passjoni, speċjalment mant min qed jikkrea. Sfortunatament ma nemminx li qed intuha daqshekk vibe daqskemm nagħtu fil-kultura, kultura Maltija ngħidu hekk, daqskemm nagħtu lill-mużika, id-danza u t-teatru. Is-settur tal-moda għadu qed jitfarfar u nemmen li blajnuna ta' awtoritajiet, nies li jemnu diżinjaturi lokali, nemmen li s-suġġett tal-moda u s-settur tal-moda jikber daqs l-oħrajn.
is-settur lokali l-vantaġġ li għandu minn fuq il-brands barranini hija waħda. Fejn illum il-ġurnata kulħadd qed igerger li l-internet qed ikisser il-bejħ lokali għaliex hawn Malta tixxi bi kwantità inqas allura l-prezz tiegħek huwa iktar għoli. Għandek prime retail location, allura l-kirjiet huma għoljin u l-bejħ huwa baxx tiegħek. Is-settur lokali mhux se jkollok dik il-biża'. Għax jekk inti tinvesti f'disinjatur, ngħidu, xi ħadd jiddeċiedi li jinvesti fuq brand u flok jaqbad brand barranija u jiftaħ franchise hawn Malta jiddeċiedi jiftaħ bil-brand Ritjan Żammit. Ritjan Żammit mhux se ssib il-kompetizzjoni li ssibha fuq l-internet għax Ritjan Żammit miegħek qiegħda l-ewwel darba miegħek, anzi l-vantaġġ li sta jkollok jekk int għandek nies illi huma investituri warajk kapaċi rriklamawlek barra minn Malta u l-franchise tinfetaħ viċe versa. Fej kapaċi jkollok investitur barrani illi flok jiftaħ brand illi ftit li xejn nies jafuha. Fl-Ewropa tiftaħlek bi brand li jarid Żammit jirriklama u bir-riklam awtomatikament jekk hemm il-kwalità mar-riklam jikber. Li hemm interess lokalment diġà huwa move tajjeb ħanejtek. Lil qudiem forsi bl-interess Malti wkoll jiġi dak barrani. Ovvjament jien nemmen l-industrija tal-moda Malta għad tilħaq livell ħafna ikbar. L-iskop tiegħi dak huwa illi għadha dak nara, illi nara artisti Maltin tajjeb illi jiftħu il-brands tagħhom franchise barra minn Malta. Il-parir huwa wieħed illi bniedem irid jitla tarġa'. Ma jrid qatt taħares kbir, qatt ma jrid jintafaħ bih innifsu, ma jrid jippretendi li laħaq xi ħaġa huwa l-aqwa fost l-oħrajn. L-artisti hawn Malta jridu jaħdmu id fit. Jgħinu lil xulxin, kulħadd għandu l-istil partikolari tiegħu. Tajjeb illi jkun hemm kompetizzjoni bejni, għax kompetizzjoni tittik iktar għal xiex taħdem. Però finalment sakemm il-kompetizzjoni tkun ħeltu ma taħlix iktar ħin tara se tagħmel biex tfixkel lil ħadd ieħor huwa dak il-ħin tutilizzah biex kabbalek innifsek ikun wisq aħjar. Messaġġ finali hija waħda. Il-pajjiż jinvesti f'ħafna affarijiet, jinvesti f'avvenimenti, jintefqu flus f'dawn l-affarijiet u tajjeb illi jsiru x'kollox għandu jkun. Però ovvjament li kieku kollox ikun imqassam, mhux ikollok ċertu affarijiet illi qed ikun hemm spiża kbira assoluta fiha u affarijiet mhuwiex, tajjeb hemmhekk jiena ma naqbilx magħha. Jiena nemmen li għandu jkun hemm bilanċ, għandu jingħata l-attenzjoni kompluta. Tajjeb ma jfissirx għax il-mużika kulħadd jismagħha meta nidħlu għasfin jew l-isports, anke l-isports ukoll. Illum il-ġurnata pereżempju l-isports, il-futbol huwa primarju. Il-futbol hemm il-budgets għalihom, tajjeb, imma mbagħad meta nidħlu għal sports oħrajn, fl-aħħar mill-aħħar huma sports ukoll. U mhux min ikun qiegħed f'postijiet jew f'bordijiet li qed jiddeċiedu fejn se jinġew vestiti l-affarijiet għax ma torqtux dak is-settur, ifisser dak is-settur mhux tajjeb. L-sports u l-arti l-istess ħaġa. Ovvjament qed nitkellem fisem is-settur tal-moda, tajjeb is-settur artistiku tal-moda, allura nitkellem fuqha, però finalment xorta naf li mhux is-settur tal-moda biss. Hemm bżonn ta' iktar bilanċ. Nemmen li għandna bżonn iktar għajnuna mant l-awtoritajiet bħala talent tal-moda, bħala mod artistiku differenti biex aħna jirnexxinna ovvjament għax daw l-affarijiet jiġu jiswew ħafna flus, ovvjament, speċjalment meta jkollok custom made printing, we're not joking. Ġifieri nemmen li jekk l-awtoritajiet ikunu jistgħu jgħinuna bħala individwi jew bħala assoċjazzjoni, ġifieri nemmen li ikunu tajnuna kbira għal-żgħir, għax aħna fl-aħħar mill-aħħar għadna żgħar, il-finanzi huma dawk li huma u jkollna l-limiti tagħna. Biss il-motivazzjoni u d-dedikazzjoni u l-passjoni ma twaqqafniex il-mod finanzjarju li jkollna qeddibek għaliex aħna ovvjament ma nitkellimx biss għalija, nitkellem għal diżajnjaturi oħra, id-dedikazzjoni tkun hemm and no matter what ħammorru għal-goal, no matter what.
Thank you.